Taħwit u perplessità minn Ministri tal-Gvern dwar il-ħatra taċ-Chairman tal-FIAU mill-Prim Ministru mingħajr l-iskrutinju parlamentari li huwa mitlub mill-liġi. L-aktar Ministru qrib ta' Robert Abela, Carmelo Abela li huwa Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, meta mistoqsi dwar dan saħaq li pajjiżna għandu il-liġijiet. Għandna nimxu ma dak li ġi stabbilit fil-liġi. Mistoqsi allura għalfejn il-Prim Ministru ma żammx mal-liġijiet, Abela qal li Gvern Laburista għamel liġijiet għall-iskrutinju. Aħna Gvern daħħalna liġijiet li għamlu skrutinju. U dak qed isir u hekk għandu jibqa' jsir. F'dal każ ma sarx hekk. F'liema każ? Fil-każ tal-ħatra tal-Chairman tal-FIAU. M'għandix il-fatti f'idejja u ma nistax nikkonferma. Ma nistax. M'għandix il-fatti f'idejja, ma nistax nikkonferma jew niċċad. Jien qed ngħidlek m'għandix il-fatti f'idejja, ngħidlek li għandna nimxu mal-liġijiet tal-pajjiż u għal dan il-gvern daħħal l-iskrutinju. Intant l-eks Ministru tal-Ġustizzja u l Ministru tal-Edukazzjoni jew Imbonnici ukoll ma kienx jaf eżatt x'taħwit sar mill-proċedura mitluba u saħansitra der ifarfar ir-responsabilità ta' din il-ħatra minn fuq il-Prim Ministru għal fuq ħaddieħor. Il-proċedura li qed tiġi diskussa. Il-proċedura li jekk hemm xi wieħed ma nafx hekk il-Prim Ministru x'naħseb dik kwistjoni ta' kwistjoni mhux marbuta mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-Ministru José Herrera ukoll der perpless u ma kienx jaf xi proċedura suppost intużat f'dan il-każ. Però ma nafx proċedura intużat fiha dik. Sa legal procedure ġifieri. Ma nafx proċedura intużat għal din ħatra partikolari. Thank you. Minnaħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Finanzi u li taħtu taqa' direttament l-FIAU baqa' diħel il-Parlament u ma weġibx għal mistoqsijiet ta' Net News.